Il-Gvern issottometta applikazzjoni formali għall-assistenza finanzjarja mill-Fond ta' Solidarjetà tal-Unjoni Ewropea minħabba l-ħsarat kbar li l-pajjiż ġarrab b'riżultat tal-maltempa taħeri li laqtet lil pajjiżna 3 xhur ilu u ħallit ħerba f'diversi partijiet tal-pajjiż. Fi-stqarrija Ministeru għall-Fondi Ewropej għall-ħsarat estensivi ivarjaw dik f'infrastruttura pubblika, l-inħawi kostali u l-art agrikola fost oħrajn. Intqal li l-applikazzjoni tinkludi rapport dettaljat u verifikat tal-impatt mifrux wara koordinazzjoni bejn ministeri, entitajiet pubbliċi u s-settur privat. Il-proċess wassal biex jiġu identifikati u kwantifikati l-ħsarat skont ir-regoli tal-Fond Ewropew. Skont l-istimi l-ħsarat ilaħqu mal-128 miljun euro li jaqbżu il-minimu ta' 121 miljun euro meħtieġ biex Stat Ewropew jikkwalifika għall-għajnuna. Il-Fond ta' Solidarjetà jibqa' l-istrument ewlieni tal-Unjoni Ewropea biex jappoġġa l-Istati membri wara diżastri naturali billi jipprovdi għajnuna finanzjarja għall-azzjonijiet essenzjali tal-kupru. Issa u mistenni l-Kummissjoni Ewropea tivvaluta l-applikazzjoni biex tiddetermina jekk hix konformi mar-regoli u x'livell ta' appoġġ finanzjarju jista' jingħata lil Malta. Il-Ministru responsabbli Stefan Zrinzot Soppardi għalli l-applikazzjoni ta' Malta tirrifletti sforz nazzjonali koordinat u jbiss l-ewwel pass fi proċess li jitlob kollaborazzjoni kontinwa mal-awtoritajiet Ewropej.